Simi, sakemm nibdew, issa inti waqt it-tellieqa se tkun qed tiffollowja fuq YouTube. Fuq il-YouTube channel tagħna u tidħol ovvjament meta tara li jew waqaft jiena qed tifhem jew se ndaħlek jiena. Għax bħalissa tibqa' ndaħħal lil kulħadd fil-free practice ta'. Għalhekk mhux suppost kulħadd issa daħal. Għatjon ostim, ma nistax naqbad minnu, jew kane. U għanna s-soltu problemi tal-broadcast, meta nġu biex nibroadcastija wastija bil-banda. Le, memx għalfejn, Simeon. Se nkellimkom minn fuq, nitkellmu minn fuq iċ-ċett taħna l-erba ta'? Okay, copy. Bonġur lil kulħadd. Ninsabu hawnhekk. Qabel xejn nsellmilkom għal pre-show li se jkollna qabel it-tellieqa tal-Formula 1 virtuali ġewwa Spanja organizzata minn Velocity Esports Racing in collaboration ma' Antonello Sports Blog. Issa se jkollna sessjoni ta' provi liberi ta' nofsija fej
sewwieqa li mhumiex se jikkompetu fil-championship u ftit sewwieqa li iva se jikkompetu fiha se jieħdu sem. Mela, għal-program tal-lum għanna l-Senjur Simeon. Sendaħal lilek Simeon fil-program u nsaqsik, l-għalet qabel xejn li tagħmel tinsab tajjeb, x'inhu ma l-aspett l-għadwa tajba, x'inhu ma l-aspettattivi tiegħek għat-telliqa tal-lum? M'għandix dubju. Sammut. Tajjeb. Mikkejja dak, importanti ninnotaw li kif vella jinsab fil-quċċata tal-klassifika u iżda għadu ma rebaħ l-ebda telliqa sissa. Taħseb li forsi jista' jikkorreġiha dik il-problema llum? Tajjeb ngħidu li Jake iddebutta l-ġimgħa l-oħra u kellu debutt impressjonanti ferm. Andrew informawni li ma kontx qiegħed ninstema l-ewwel. Ma nafx forsi tixtieq terġa' staqsini l-mistoqsijiet Mela. Konna bdejna nitkellmu dwarhom. Tikwita xejn, suppost tista' tinstema. L-ewwel qed insellimlek l-għodwa tajba. Staqsi nsaqsik qabel xejn, x'inhuma l-aspettattivi tiegħek għal din it-telliqa li se jkollna llum? Fimni għandek ħatkun naħseb l-iktar telliqa li iktar rajna challenging naħseb illum. Għandek is-soliti drivers bħal Manuel Xkembri u Ryan Karabot li żgur se jkunu fuq quddiem. Però mbagħad għandek minn tal-inqas tliet drivers oħra li jekk il-karti jaqgħu favorihom jistgħu jirpuha wkoll. Qed nitkellem għal Drake Sammut, Pete Vella, għandek il-Brandon ma ninsew. Se jiddebutta nfatt illum. Eżatt. Ġifri għandek għazla hemm ammontajiet ta' drivers li
għandhom l-abilta jirpu t-telliqa. Tajb ngħidu wkoll li t-temp jaf. Sorry? Tajb ukoll ngħidu li t-temp jaf ikun fattur. Jaf it-telliqa tkun bix-xita u safety cars u ovvjament ma ninsewx l-istrateġija. Il-bira fit-telliqa mhux il-Grand Prix ta' Spanja ġifieri kienet telliqa dominata minn safety cars. Minn safety cars, tajjeb ngħiduha. Ma kienx kien iktar kif seta' wieħed jirreaġixxi għal safety cars minn ovvjament issa wieħed irid jara, però jekk hu jkompli jiġbor il-punti u l-podi mhux qed jagħmel pipe lanqas ġifieri ħajkun qiegħed ikompli saħħaħ il-pożizzjoni tiegħu. U eventwalment ir-rep jagħtalu ukoll. U tajjeb ngħidu li Jake Sammut kellu debut impressjonanti ħafna meta tikkonsidra li l-ġimgħa l-oħra kien għadu kienet għadha l-ewwel telliqa tiegħu allura jaf illum forsi b'dik innaqra iktar esperjenza jieħu deċiżjonijiet aħjar għal waqt it-telliqa. Ekku. Wieħed issa naħseb iktar ma jgħaddi żmien iktar ħajjola l-livell. Iktar wieħed jidra l-logħba, aktar wieħed jidra l-opponents. Bla dubju, strateġija forsi jibda jsir iktar konfidenza. Jiena li rrid nara biex nerġa' mmur l-mistoqsija li għamilt li nara talliqa wieħed minn 5 drivers any one of the following 5 kapaċi baħad ġiġi għandek il-Manuel Xkebi, Ryan Karabot, il-Daniel Vella, Jake Sammut u Brendan Bonello. In my opinion, they all have the pace to win today. Bat għandek drivers oħra bħal Keith Vella, Efron, Wayne Xkembri, Ryan Zammi. They can all get points or even a podium ġifieri. Tajbin ħafna għal li spiċċaw għal ewwel 10. Spiċċaw. Tajjeb ngħidu li qed ikollna dan il-practice session qudiemna qed naraw milli jidher qed jagħmlu ħafna żbalji għax jidher li hemm ftit tax-xita, naqra xita, iżda għadhom għaddejjin bit-tajers li huma tajbin għal kondizzjonijiet nixfa, allura din qed toħloq tidher li qed toħloq ċerta diffikultajiet. Eżatt, milli jidher hemmhekk għandna kif rajna l-Wayne McAuliffe il-puxa li kellu daqsxejn ta' inċident f'turn 7. Iva. Ovvjament forsi nasab anke nuqqas ta' grip u anke l-fatt li huwa wieħed mill-ftit li jsuq mingħajr assist kompletament. Ġifieri żgur mhux qed tgħinu bħalissa. Żgur. Tajjeb ngħidu li l-assist din il-logħba fil-waqt li forsi jgħinuk bħala konfidenza dejjem they're slower. At the top of your game, jekk titfil assist, jekk tidrom hemmhekk tigwadanja l-vantaġġi. Inqas ma jkollok assist dejjem aħjar. Ekku. Hawnhekk qegħdin insegwu lil Jidher li s-sewwieqa kollha issa diħlin fil-pit lane minħabba li x-xita qed toħloq ħafna problemi. Mela, milli jidher inqas ma dak jitvella għal nassuni għal-kumment li konna Iva. għall-intervista fuq Amalaj. Stidinnieħ il-Kit tajjeb ngħidu li jinsab fil-quċċata tal-klassifika Kit Vella li jsuq mal-Ferrari. Kit, qabel xejn nixtieq insellimlek fil-programm u ngħidlek l-għodwa tajba. Tajjeb ngħidu li inti bħalissa l-mexxej fil-kampjonat tas-sewwieqa. Sissa minn dawn iż-żewġ tilaq li kellna, x'irnexxielek titgħallem minnha? Bonġo, Andrew Semjon. Bonġu li Kala talim li kelli da ġidet li ma tisktubu xejn for granted. Imma sens, il-Bahrejn jiena kont qalbi naqxejn maqtuwa kif kontaktilkom ġimgħa l-oħra. Last date li fuq wara l-grid.
U ma tant tkun daqshekk fiduċjuż li nista' nġib riżultat. Is li hemm kompetituri tajbin daqsi u hemm oħrajn aħjar minni. Għasab tista' toħod għat-telli għallum. Temmen li għandek il-pace li tirbaħa. Kieku ma nemminx mhux jagħtaw. U ma nemminx mhux jagħtlow. Ma jagħtlow ma jirdif għaliex kif taqbad tajb. Ma m'għamilniex favorit biex nerbaħ it-telliqa. Infatti tajjeb ngħidu li s'issa minkejja li tinsab fil-quċċata tal-klassifika akid għadek ma rbaħt ebda telliqa, laqas pole position ma ġibt, infatti. Eżatt, bħala race pace kien ħafna ħjar minn qualifying pace. Jiena fil-China bdejt sebba post għadhom. U Spiċċajt it-tieni. Spiċċajt it-tieni stajt ħafna iktar mill-li ħadd. Imma ultimately kieku sograjt l-aħħar kampanina jaf m'għandix it-punti għandi. U wkoll fil-Bahrejn kieku sograjt iktar mill-li hemm suppost jaf m'għandix il-punti fejjad. So allura tikkira intaqta minn żewġ naħat kelli, allura kieku għamil li kelli f'qalbi hawn xejn moħħi mhux jagħtlob. Tajjeb ngħidu li forsi kit strateġija forsi partikolarment l-ewwel tellieqa forsi ma żilx strateġija ottima forsi? Stajt nbiddel l-istrateġija, però kif ġini ċans li konti għat l-ewwel ma rridx nitilfu, għażleċi kont naf x'inhu ma l-forte tiegħi, naf li nista' nindefendi tajjeb, però ma tajb. Il-kert ma kontx naf daqshekk x'joffri bħala driver, ma tantx soqt miegħu, għandna fil-bidu. U x'ismu. Għadna nissa Wayne Cambry wkoll li nsaqsuħu wkoll xi ftit tal-mistoqsijiet, però tista' tagħmel l-aħħar kumment tiegħek kif. Fuq di tiġrija nispera ikolli qualifying ħafna ħjar milli kelli da tiġriet li għaddew. Sewa? Nawgura sewqa wkoll li jkun hemm tiġrija fair bejn kulħadd. Tajjeb. Nispera ninżomm l-ewwel post kif jgħid issa. L-squadra Ferrari qed titla' fuq il-podium għalmenu hekk mhux tnejn wieħed, hekk mhux jiena il-kollega tiegħi. Tajjeb. Niselmuh minn hawnhekk. Għandek it-trajna s-sajn kan kif liħor kif Muscat li kellu daqxej ta' incident fit-tielet kantoniera u morru sal għal Wayne Cambry. Wayne, għandna informazzjoni li prattikajt ħafna din il-ġimgħa. Fejn taħseb il-biset waslek illum? Sewa? U fuq l-istrateġija taħseb li d-deċidejt, ovvjament m'għandek fejn tgħidilna bliema strateġija ħad toħroġ, imma Ovvjament tajjeb ngħidu li l-lum jaf it-temp ma jkunx daqshekk tajjeb, allura jekk jaf ikun hemm possibilità dejjem qed ngħid ta' xi xita, ara dik jaf taqleb kollox imbagħad jekk ikollna telliqa b'xi ta' xita kollox jinqaleb ma tkunx tista' tobsor x'jiġri. X'irnexxilek titgħallem Wayne s'issa minn dawn iż-żewġ titliela li kellna s'issa? Mela, ħan interrompikom daqsxejn, Wayne mhux qed jinstema' qegħdin jgħiduli. Wayne, ħan nitolbok tagħmel il-low voice to biex jgħidu l-participating ma jimpurtax. Iva. Okay.
Bonġu, Wayne, inselmulek. Nittama qabel xejn li tinsab tajjeb. Kif qal Simeon, konna t-nisimaw li prattikajt ħafna għal din it-telliqa. X'inhu ma l-aspettattivi tiegħek għallum wara l-isports li għamilt tul din il-ġimgħa? Għara ħanajdlek, Spanja treb diffiċli ħafna, ġifiri prattikajt ħafna, speċjalment anke meġġura tajbin, anke f'assillister ġifiri naqbol. Qed naspira li nkun top 10 ngħidu hekk, però ovvjament ir-rejs it is what it is ma tistax tgħid kif toħroġu. Let's hope for the best to keep the pace u to keep the patience biex ovvjament nibqgħu ġona kontiju. Tara forsi xi particular postijiet fit-trek li tawk naqatravel anke waqt il-prattika li għamil din il-ġimgħa. Ara, I became confident in sector 1 and sector 2, although ovvjament changes needs to be done as well, pero sector 3 li ktar li jisu għed ikidmina għajdu għek. Again, bil-forza qudiemek tkun daħħi postijiet differenti għaf kilometri sector toħloq strategija dak id-dinu. U ovvjament bil-karozzi qudiemek tkun daqxej iktar kaut milli tkun waħdek, għax waħdek. Automatikament ħat inbidel naqra l-istrateġija kif talafu. Rrid insaqsik, Wayne, minn dawn iż-żewġ titlielaq li saru s'issa, x'irnexxielek titgħallem minnhom? U forsi biex tkun tista' tapplika għat-tlielaq li ġejjin. Right, tire compound li qed nitgħallem bħalissa, ovvjament trid by practice trid tara sa fejn waslet it-tire trid anke tara trek kemm fiha dawrit ibsin u nżul u trajja ġifri tara daqsxejn it-tire kemm iservik għax mhux kemm tgħid tibgħat bis-soft. Ġeneralment trid tara naqra jekk intix kapaċi tire differenti biex kemm jista' jkun tipita pit stop. It will save you at least 20 seconds a pit stop, so dik dejjem strategy. Tajjeb ngħidu li huwa bilanċ dejjem bej pit stop żejda u iktar pace li dejjem jekk se tagħmel pit stop ieħor kemm se tkun kapaċi biex tirkupra dawk is-sekondi li tkun tlift. Li huma madwar terz ta' minuta tista' tgħid 20 sekonda. Għandek minimum 20 seconds zone, ġifieri you need to adapt to being medium or hard biex kemm jista' jkun tidrom mal-ajr. Iva. Tkun kapaċi tifika pit stop. Eżatt, naħseb tajjeb ngħidu li jekk jirnexxilek tidrat tajers aħjar, jaff forsi l-istrateġija tibda tadatta aħjar għalija u ikollok forsi iktar konfidenza wkoll tieħu ċerta deċiżjonijiet. U jiddependi, Andrew, għax anki hemm l-element ta' safety car involutu, ġifieri mhux Eżatt semmejnija li safety car dejjem tħallem. Fil-kampjonat in-nifsat ma kellniex safety car. Diversi tlaq ta' prattika li saru f'din it-trek kienu dejjem karatterizzati mis-safety car. Però ovvjament imbagħad jekk wieħed ikun qed itellaq fil-kampjonat innifsu qegħdin naraw iktar measuredness l-ewwel lap u fl-ewwel kantoniera, ġifieri qegħdin nistennew naraw. Jiena naħseb għandna taqbel xmiegħi li min ħajkun kapaċi jirreaġixxi l-aħjar ħajkun f'pożizzjoni tajba aktar milli minn xi ħadd li għandu l-outright pace. Proset, u anke patience. Iva. Patience is key in this track, din it-track tant fiha action li tista' tkun ilek għaddej nofsija tajjeb, if you hit one curve wrong and unfortunately you'll spin, most probably jekk ħajaqbżuk tkun diffiċli biex iġib il-positioning hemm ħafna braking zones, ġifieri mhux kemm tgħid tbattur fuq right position mill-ewwel kemm daqsxejn ta' you need to have to calculate it qabel taqbad. Dik vera u tajjeb ngħidu li telliqa mhix sprint hija maratona, allura kważi anke jaqbillek mingħajr ma tkun slow iżejjed, forsi ma taġġilx ħafna fil-bidu, imma Of course. Persib li tista' tiggwadanja iktar fit-tul. But if you're looking for a podium, trid ukoll iżżomm li għandek l-ewwel tlieta tħassuq b'mod galb biex inti kemm jista' jkun ma taqbax l-ewwel tlieta mhux taqbadhom qatt il-mod. Allura apparti li trid tkun paċenzjuż, you need to know your car's limits, but at the end of the day you need to be fast to compete for a podium.
ħassuq bil-mod u ħatispiċċa l-ewwel tlieta m'intix ħaxxomhom. Le, jekk issuq bil-mod iżejjed minn ta' tagħmel xejn kważi. Tajjeb ngħidu li l-qualifying hawnhekk jaf jilab Iva, jaf jilab parti sew mit-tellieqa parti kbira. għax hawnhekk l-overtaking mhuwiex leħfef. Allura jaf ukoll semmejt qabel ix-xita taf tkun hemm minix ngħid li se tkun hemm imma tibqa' possibilità dejjem allura dik taf tbiddel u tħarbat kollox waqt tiġrija. U anka l-mod li inti prattikament qed tiddeċidi l-istrateġija bil-partikolari ta' din it-trek qed tiddeċidi l-istrateġija f'waqt il-qualifying. Eżatt. Peress li għandek l-għażla ta' two jew il-one stop jew il-two stop. Anke min Jiena mill-esperjenza tiegħi li soqgħod anke din il-ġimgħa ma' ħafna minn daw is-sewwieq għalihom hija kemm tkun kapaċi tagħmel il-ħar tajjer jaħdimlek. Għax jekk kapaċi żommu jaħdem, tista' tmur għal one stop. Għala safety car. Għax minnu tkun stop ħajja jidħol fit-tellieqa bil-safety car. Iva, dik dejjem. Eżatt. Ifimni, it boils down to the safety car, ġifri, if you're going for a one-stop strategy, you might as well go for a two-stop strategy if the safety car is in place. Iva. If the safety car is launched late, ġifri, jena qed nitkellem li jekk ħanara safety car fit-tul, minix ħan esplode il-fatt li ħanerġa' nidħol pit stop to go aggressive, speċjalment biex inġib il-punti imbagħad. Aggressive by being soft, so ġifri jekk hemm safety car late. You should pit in my opinion, pero ovvjament you take it by seconds dak il-ħinu. Safety car, pit stop ukoll tista' tgħid li ma jiswikx ħafna fil-verità. Isu tista' tqisu cheap pit stop. Jiddefendi ħanejdu hekk għax Jiddependi veru. Ma tantx jaqbillek. Il-ħaġa li dejjem jiena rajt kienet li id-delta taħt safety car jew virtual safety car fil-logħba hija ħafna inqas milli tkun fil-realtà ġifieri. Drivers ta' vera b'delta tagħhom tkun vera slow, infatti bejn second jagħmlu pit stop and they still be in front. Hawnhekk xorta tit 14-15 seconds to be in front. Waqt l-oħrajn ikunu bid-delta ġifieri there's that to keep in mind ġifieri. Kull driver li ħajqet ikkonsidra pis-stop ta' safety car irid jibbilanċja kemm ħajtlef positions mal-gain li ħajħu bit-tajjer il-ġdid għax prattikament inutli inutli fl-aħħar 7,000 spot ġissot jekk tista' tittaqbes 10 karozzi flok tittaqbes tlieta by the time taqbiżhom by the time li terġa' tiġi fil-position fejn kont. U mhix garanzija li taqbesu. L-ewwel tliet ħajkunu a long way up the road u jkunu ħarbu. Mela proset Ma tix teħel fit-traffiku. Għandek calculated risk fl-1 kif għal-Andrew tajjeb ħateħel fit-traffic second taqbes. 2, it's very difficult to overtake in Spain. Iva. I know U bast insiex għandek ukoll jekk ikunu l-aħħar ftit laps u jkun hemm driver li forsi jkun genuinely naqas slow and pace, daħħa jagħmillek infern biex jaqbel. Proset, Kważi niggarantixxiha. Diki, Il-bieraħ ġifieri diġà rajna biċċa minna żgħira fil-practice race fl-aħħar lap fejn kien hemm daqsxejn ta' inċident. Ġifieri nistennew naraw. Iktar ma joqsu l-laps ġifieri iktar ma tmur lejn l-aħħar ħanejlek, speċjalment ħajżdiet id-dispettament naħseb jiena biex tiddefendi l-pożizzjoni. U apparti minn hekk kif fairware ħajżdied, so inti iktar ma tmur lejn l-aħħar iktar titħol l-iskil ta' xi Iva. irrelevanti tkun illek għaddej 15 lap bit-tire compound li tkun għaddej bieħu tagħmel a good time. However, jaf tiġi fil-led fej fairware jaqqa tonqos, you need to take the measurement li jisma' you better risk a bit of a pace for if you should being on track. You are risking damage limitation, Mela. L-aħħar domanda ottimist għallum Wayne. Ejwa ta' Tajjeb.
Tajjeb, Ovvjament you need to keep an eye on the grid. Għat ovvjament ġra li collision last week on the grid fejn fil-li għaddej dritt fil-spiċċa ġiġ korsu qudiem and eventually. Iva xi kultant. Ma tix tisra nagħmel mod ieħor. Diffiċli xi kultant tevita ċerta kollision. You need to keep an eye on the grid, you don't... At the same time, ma tistax tibreki ħafna kmini għax tħadd il warajk, però in the meantime ma tistax titqatiret at the normal pace għax jekk għandek 5 to 6 cars quddiemek, jekk ħajbrekjaw kollha daw ovvjament you need to take into consideration biex tibrekjaw 1 second qabel, b'sitt karozzi quddiemek jibrekjaw ma' dawra. Però ovvjament trid tara naqra kif ħajmorru l-affarijiet. Jiena if in the first 2 laps, 3 laps ma jkun hemm xejn, I'm very confident I will be keeping the same pace through the whole race anyway. Tajjeb, grazzi Wayne, naħseb nistgħu nikkonkludu miegħek allum għax daqt il-practice session waslet biex tispiċċa. Grazzi tal-ħin tiegħek li ħadd magħna. Good luck. Thank you, Andrew. Thank you. Ciao, ciao, thank you. Ciao, ciao. Thank you ħafna Wayne, thank you. Tajjeb ngħidu li f'dan il-practice session kienet iddominata mix-xita. Allura tat ċerta stewwieqa li forsi jaf qegħdin jikkompetu fit-tellieqa tal-lum, ċerta practice u konfidenza biex jidraw il-kondizzjonijiet jekk ikunu hekk waqt it-tellieqa. Eżatt. Ekku. Mela, qed tibqa' nara aħlijiet għamlek Sportelli li għamel l-iktar ħin veloċi minuta 23 sekonda punt 3 warajh il-username KIR795 għax ma nafx l-isem sfortunatament. Don't worry. Minuta 24 sekonda punt 7 wara Julian Zammit minuta 24 sekonda punt 9 u Brendan Bonello fil-raba post minuta 25 sekonda. Kirsten Formosa u għassewi fit-tieni post, tajjeb ngħidu. L-isem tiegħu. Tajjeb ngħidu li l-ħinijiet hawnhekk ma tantx se jkunu aqwa billi x-xita billi qegħdin bix-xita, allura iktar tara min mhux jiżbalja daqshekk u min qed iżomm kontroll u konfidenza milli outright lap times, speċjalment kif inhi x-xita. Eżatt. Ekku. Mela l-aħħar isu minuta u nofs. Hemm sitt sewwieqa. Nixtieq nagħmel shout-out għal Chantar li għamel ħafna prattika għal din it-trek ukoll u fil-practice fil-wet conditions għamel ħin tajjeb, minuta 27.5. Iva. Middle of the road, ġifieri. Tajjeb ngħidu li Chris Chantar bil-mod il-mod għaleb għall-aħjar mill-ewwel minn qabel ma beda l-kampjonat. Ħafna. Fil-bidu kien jagħmel ħafna żbalji, kien jidħol fin-nies naqra bla doċ, forsi mhux apposta, ma kien naqra traskurat, issa isu qed jidra ħafna iktar il-livell tiegħu rajt qabża ċara. Partikolarment għalli beda ħossalka ħafna iktar konfidenti ġifieri biss irrid joqgħod attent turn 9 għax kellu għal darba darbtejn bieraħ waqt il-prattika fil-karozza hemmhekk. Dik it-turn hija sfida enormi, jekk tolqot naqra l-kerb ħażin taf tħarbtek waħda kbira, Eżatt, anke jekk ma taħbax titlef ħafna ħin. Iva, jekk toħodha b'wisq kawtela. Ekku. Tajjeb ngħidu li s-sessjoni ta' provi liberi waslet biex tintemm issa. Kemm Brendan Bonello, Ivan Birmingham, Wayne Schembri, Owen Sammut u Christian Tar kollha raw iċ-checkered flag, anke sanati sa' Mario Bellizzi li issa tidur l-aħħar lap qabel ma jitlu fil-pits.
Issa, dal-laqta ħanimxu għal-qualifier. Bellizzi ma kienx il-provi, le? Bellizzi, jgħat fi 17 il-post, taf. Yeah, sorry, għarax Mortal Color Code il-ħazin, ġifiri. Tinkwita xejn. Tinkwita xejn. Tajib. Mela, mill-lider għanna isu break zaħi fil-stream. Iva. Ekku.
Bonġu lil kulħadd, dan huwa Antonello Bela li jsellmilkom u jilqakom għal provi ta' kwalifikazzjoni validi għat-tielet round tal-kampjonat ta' Velocity Esports Racing. Se nkunu għadin nsuqu fiċ-ċirkwit ta' Katalunja li jinsab ftit metri bot minn Barcellona. Il-traċċat li huwa twil 4.655 km u li għanna fih 16 il-dawra. Dan it-trek illi u koll ilu jospita Grand Prix ta' Spanja mill-1991. L-iktar sewwieq rebbieħ f'dan iċ-ċirkwit huwa Michael Schumacher fuq Ferrari b'sitt rebħiet li kellu wkoll rebħa mal-Benetton fl-1995 minn dawk is-sitta fil-waqt li l-Ferrari huwa l-aktar tim li rebaħ tlila f'dan iċ-ċirkwit preċiżament 8. Ħarsa ħafifa tal-klassifika qabel ma nibdew nidħlu fl-atmosfera tal-provi tal-sewwieq nivela fuq Ferrari l-ewwel bi 33 punt, kienet fil-ġiri Alfa Romeo 26, Ryan Caravot Racing Point 26, Manuel Schembri McLaren 25, Ryan Zammit Williams 23. Skużawni, il-klassifika tal-kostrutturi attualment tara l-Williams l-ewwel b'39, Ferrari 37, Alfa Romeo u Racing Point 26, McLaren 25. Miegħi wkoll għandi lil Simeon Neċev li se jkun qiegħed jikkummenta din it-teġrija, kif ukoll għandna lil Andrew Zarp li qiegħed ser jkun qed jinterventi tiegħu iżjed tard matul dan il-Grand Prix. Nibdaw bil-nitkellmu ftit ma' Simeon, l-ewwel qed nislek. Tajba lilek, tieni darba ovvjament dalodu li tikolli ċans nagħti kontribut tiegħi. Ovvjament qed nistenna kif qed qabel li akkumbat nagħti. Mela, kont appuntu li Ryan Caravot li huwa sewwieq illi attwalment jinsab fl-ewwel pożizzjoni anzi, li rebaħ il-Grand Prix li għadda tal-Bahrejn qed naraw ukoll jagħmel il-ħotleb tiegħu ta' dan appuntu ta' dan il-Grand Prix Caravot li huwa meqjus bħala wieħed mill-favoriti illi jirbaħ appuntu il-Grand Prix ta' dalodu. Il-bira mhux il-Grand Prix ta' Spanja li kellna Caravot spiċċa ma ta' quddiem, fil-fatt spiċċa fit-tieni post. 52.576 ħin li ġabba fit-tieni settur kif għandna wkoll bandiera safra qed tiġi imxejra naraw ftit il-Ryan illi attwalment għaddej. Ovvjament Antonello hija l-ewwel lep ma tant se tkun rappreżentattiva anke l-fatt li huwa qiegħed fuq il-hards.
Din forsi tindika li Ryan Karabot qed jaħsibha jibdi xittelli qabel mediums biex jipprova jagħmel il-one-stop strategy. Allura qed iżomm il-medium tire għall-aħħar tal-kwalifiki. Fil-fatt anki fost id-diskussjoni li kien hemm fost is-sewi bdejt nismu ħafna kummenti li jista' jkun illi stop strategy illi ser toħodna għal din it-tiġrija sa fl-attant qed naraw is-sewwieqa jibdew jagħmlu l-ħinijiet Manuel Xkembri fuq McLaren laqwa ħin minuta 19.02 Xkembri li huwa wkoll wieħed mill-favoriti li jirbaħ dan il-Grand Prix issa huwa kiseb post żewġ raba' postijiet għal daqstant il-podju huwa target minimu li Xkembri għandu għal dit-tellieqa jgħidilna Simi. Jgħalek li jista' jimpruvi ħafna fuqha, minuta 19 fuq il-soft. Fuksja, Efram Tabone minuta 18.171, kompli Sim. Naħseb jiena pole position jekk ħajkun hemm ħajmur għas-soft hija minuta 17.5 anke punt 4. Però jidher kif konti forsi anke qed l-ewwel ftelli għamilna ħafna interruzzjonijiet il-one-stop strategy ħadd irbaħ dejjem hawn. Imma s-safety car ħasset jekk toħroġ safety car ħadd terġa' tpoġġi kulħadd wara xulxin u anke min jipprova jittantan pit stop ġifieri. Terġa' ddaħħal lil dawk li qed jippjanaw it-two stop terġa' ddaħħalhom lura fit-taqtija ta' dan il-Grand Prix. Eżattament, fil-fatt is-safety car tista' tkun fattur importanti kif konna qegħdin nitkellmu anki dalodu fil-pre-race show. Il-bieraħ fil-fatt rajna s-safety car ħirġa 4 darbit u dan qed nitkellmu fuq lappings ta' 33 dawra li ser konna matul it-tellieqa. Inkwadrat bħalissa għandna il-Williams ta' Ryan Zammit xi ħaġa żgħira wkoll dwar dan is-sewwieq. Għandu 29 sena u partitarju ta' Ferrari u Juventus u ilu jilab ukoll dawn il-lob għal 4-5 snin. Zammit illi qegħdin ukoll narawh dieħel fil-pits u naraw ftit ir-reġija jekk ix biħsiba li xi ħadd ieħor stattina fil-fatt wieħed mis-sewwieqa debuttanti f'dan il-Grand Prix tal-lum Brandon Bonello. Brandon Bonello illi Simi forsi nistgħu ngħidu xi ħaġa fuq u hekk kif qed naraw il-leb tiegħu jidher ukoll fost il-favoriti. Peress li huwa dan huwa l-ewwel Grand Prix uffiċjali tiegħu. Jekk imur fuq il-pace per se naturali tiegħu huwa driver vera past, infatti anke jsuq f'kampjonati barranin. Però wieħed ovvjament dejjem irid ikollu dik il-ħin ta' settling in f'dan il-kampjonat u anke llum dal-għoddu stess. Jiena naħseb il-pace tiegħu se jkun hemm li jiċċallenġja r-Ryan Karabot u Manuel Xkembri. Imma dik li ma żgħira hija l-fatt li forsi din hija l-ewwel tellieqa tiegħu. Tajjeb li ngħid li meta konna tellaqna fi friendly race il-Russja ġifieri kien konsistenti wara s-sewwieq li kien fl-ewwel post tal-qatt tellieqa sħiħa ġifieri. So he's very fast. Imma ovvjament peress li dan huwa l-ewwel Grand Prix nistennew naraw se jiġri. Bonello li jagħmel ħin ta' minuta 21.501, 12 l-aħjar ħin fil-provi bħalissa meta tfadlilna madwar 10 minuti. Bonello li ċertament irid jagħmel dak kollu li jista' biex jaqla lir-Red Bull minn il-klassifika tal-kostrutturi. Bħalissa ir-Red Bull Honda għandha żewġ punti li ġew miġjuba minn Wayne Xkembri fiċ-Ċina. Ċertament illi t-tim bil-karozzi blu u l-partitarji tar Red Bull ser ikunu qegħdin ifittxu illi jagħmlu riżultat aħjar biex ittejbu s-sitwazzjoni tal-klassifika. Bħala tim ir-Red Bull għandhom ġiex sewwieqa regolari u l-branding isma' fil-3-3-6 jidher illi Vella huwa l-ewwel sewwieq li qed jagħti ftit ta' statement of intent kif ngħidulu għal dan il-Grand Prix.
L-ambizzjonijiet li jista' forsi jkollu Vella. Semjon, għal dina telliqa minuta 18.336 huwa viċin ħafna tal-ħin illi inti appuntu tajtna. Għalissa għandina għatta problema zaħira bil-stream għandu l-stampa għorrejt. Ok, ġiet. Mela, ġajd il-ħin għax xorta minuta 18.336 għal Daniel Vella is-sewwieq tal-Alfa Tauri. Huwa weżat, huwa wieħed minn dak li qed ngħidulhom 5 drivers li fil-fema tiegħi jistgħu għandhom il-pace żgur li jistgħu jilħqu. Inkomplu naraw naqra l-azzjoni għal darb'oħra nerġgħu fuq il-sewwieq tal-Williams l-ieħor Ifrom Tabbone li attwalment jinsab it-tielet post. Minuta 18.871 Tabbone illi qiegħed ukoll ifittex li jkompli jibni fuq ir-riżultati pożittivi li ġab fiċ-Ċina u fil-Baħrejn darbtej fil-punti għal sewwieq li llum qiegħed isuq bil-kuluri bojot u ħomor ta' Malta bin-numru appuntu 28. Forsi nistgħu ndaħlu lil Andrew Zarpa l-ewwel intervent tiegħu fuq għal dawn il-provi ta' kwalifikazzjoni. Andrew, x'impressjoni għandek s'issa fuq dawn il-provi? L-ewwel nett insellem lil kulħadd u l-għodwa tajba, tajjeb ngħidu li Daniel J. Fella għamel ħin tajjeb ħafna, qiegħed għandu vantaġġ ta' kważi nofs sekonda fuq it-tieni li sewwieq. Tajjeb ngħidu li hemm sewwieq xi ftit sewwieqa però bħal Adrian Manduka, Ryan Carabot, Wayne Schembri, Owen Sammut u issa se jaqleb ukoll Brandon Monello li mhumiex qegħdin fuq soft tires. Allura daw forsi tieħu into consideration il-fatt li il-medium jew l-hard tire huma aktar slow bis-soft tire, allura forsi qed taraw lil Lady Manduka fl-10 post imma joffri realtà soft tire jagħmel ħin ta' almenu nofs sekonda, skużawni, aħjar, eżempju. Eżatt. Le, kulħadd irrikorra l-istrateġija mill-bidu ta' dawn il-provi. Tajjeb ngħidu. Hija ħaġa wkoll li tittamel ma tistax tiddeċiedi li ħatmur għal-medium imbagħad pereżempju fl-aħħar żewġ minuti tiddeċiedi li tmur għal-run fuq is-soft. Tkun tlift ma jkollokx dik ir-reference point ta' fejn ħatamel il-lef. Allura dejjem tiddeċiedi fuq l-istrateġija anke mill-bidu tal-qualifying. Tajjeb, infakru li l-tires li ser jużaw biex jagħmlu l-aħjar ħin tagħhom ser ikunu l-istess tires li ser jużaw l-ewwel parti tat-tiġrija allura. Sa fejn nafina, Antonello, dawk li qegħdin ma jkunux mal-ewwel 10 jkollhom għażla. Qed nirreferu għall-ewwel 10 proset ta' din l-osservazzjoni Andrew u grazzi tal-intervent tiegħek 5 minuti minn tmiem il-prof ta' kwalifikazzjoni Daniel J. Vella, Alfa Tauri l-ewwel, Keith Vella Ferrari. Keith Muscat kif poġġa leb fid-9 post, minuta 19 sekonda, punt 5. Tajjeb, it-tieni kienet fil-ġirja Alfa Romeo, t-tielet Efrom Tabbone Williams ir-raba, konna qed nitkellmu fuq Keith Muscat sewwieq ieħor. Van Birmingham kellu inċident fil-ħruġ minn 5. Tajjeb, anke f'turn 6 hemmhekk. Forsi nagħtu xi ftit kummenti fuq is-sewwieq tal-Mercedes Keith Muscat. Mercedes illi sissa ukoll Muscat huwa l-unika sewwieq li ġab punti għall-tim tal-Mercedes, forsi tista' tina xi ftit kummenti anke fuq dan it-tim. Keith Muscat huwa sewwieq kapaċissimu. Forsi lacking a bit of outright pace li tpoġġeħ mal-ewwel erba' imma fit-teliqa jkun konsistenti l-istrateġija tiegħu tkun on point, ġifieri meta kont ġifieri trallaqna fl-istess team xi waħda minn ħafna tlielaq ta' prattika li għamilna. Ġifieri dejjem hemm kien solidu fil-punti u ovvjament anke jisraq dak il-podium. Li rrid ngħid huwa li hemm ħafna sewwieqa li huma kapaċissimi li mix-xejn jistgħu ġibulek podium. Jew itellaw ħafna iktar riżultat milli forsi taħseb li se jġibu.
Tajjeb wis l-aħħar 3 minuti għal tmiem il-provi ta' kwalifikazzjoni. Tajjeb ngħidu li from Tabone waqaf mis-session, irtira. Mela jista' jkun l-lista program tiegħu nippjana bħala lefs, Jista' jkun. Ma tiegħi jkun l-aqwa ta' track conditions li jkunu fl-aħħar minuta. Fl-aħħar minuta track vera tiġi li jista' jinbidel fil-fema tiegħi. Tajjeb wis fadalna l-aħħar 3 minuti għal tmiem il-provi ta' kwalifikazzjoni. Għanna lil-Daniel J. Vella l-ewwel, it-tieni għanna lil-Jake Sammut Kid Vella it-tielet u fir-raba' post għanna lil-Kurt Friġġierija from Tabone, il-ħames Manuel Xkembri, is-sitta is-sewwieqa. Ukoll jidher li lesta l-pjan tiegħu li kellu għal din il-qualifying. U l-istess ħaġa l-Christian tal-Ferrari, nissa għandna 4 sewwieqa li nistgħu ngħidu illi huma diġà lesti u diġà komdi bil-programm tagħhom. Issa rridu iżda naraw ftit ukoll x'ser jiġri mill-kumplament tas-sewwieqa mod speċjali. Ħaret fuq l-outlet ikolli ngħid. Eżattament, dawk is-sewwieqa li għadhom qed jaspiraw u jaspiraw għal pole position. Il-reġija fil-fatt bħalissa qiegħda fuq is-sewwieq Manuel Xkembri illi huwa sewwieq tal-McLaren u warajh għandna lil Ryan Carabot, is-sewwieq tal-Racing Point illi b'mod ta' bil-ħaq kurjuż konna nitkellmu fuq strateġija Carabot illi jidher li mar għal hards. Le, elef għal mediums issa. Mela se jipprova kif qedtilkom fil-bidu kif spekulajt li jista' jkun il-każ li huwa preparing himself li fl-aħħar run joħroġ bil-mediums. Dik tindika li l-pjan ta' Ryan Carabot hija infatti il-one-stop strategy. Però ma jfittirx minkejja li għedna li l-one-stop hija definittivament aħjar mit-two-stop imma tibqa' is-safety car. Għax hekk toħroġ is-safety car terġa' tiġi lis-sewwieqa li sejrin two-stop right back into play kif jgħidu. Eżattament. Mela, l-aħħar minuti nduru biex naraw ftit issa s-sitwazzjoni kif ser tiżvolġi. Carabot illi wasal biex appuntu jieħu tragward u jibda il-hot lap tiegħu hawnhekk. Tol, kemm nagħmel osservazzjoni żgħira, il-ħin minuta 18.3 ta' Daniel Vella, jekk ma jkunx hemm improvement fuq u minn xi ħadd bis-soft, huwa possibilment anke ħin li Ryan Carabot jista' jagħmel bil-mediums, ma ninsewx Ryan Carabot kemm hu fast bħala driver, huwa li jkun bil-mediums hija possibbli. U fil-fatt l-ewwel settur Carabot jagħmel ħin ta' 21 sekonda punt diġà punt 3 aħjar mill-ħin li qiegħed jagħmel huwa. Inkomplu nosservaw għandna attenzjoni inċident fit-tieni settur li rajna wkoll il-Manuel Xkembri hemmhekk jagħmel 360 degrees. Jidher li kellu xi kuntatt ma' xi wieħed mis-sewwieqa iżda Carabot nkomplu miegħu punt 4. Brendan Bonello kellu inċident eżatt quddiem Ryan Carabot. Tajdina impattat l-lep jidher li le għax xorta mar punt 5 ta' sekonda aħjar iktar veloċi mill-ħin li jagħmel qabel. Eżattament, u nekku naraw il-Carabot illi jidħol għal l-aħħar ftit kantunieri. Ryan Carabot Fuksja minuta 18.187. Ryan Carabot jieħu l-pole position momentanja. Nistennew biex naraw jekk hemm xi iżjed sewwa għal ħajrispondu għal dina il-pole position ta' Carabot. Naraw il-Daniel J. Vella, is-sewwieq tal-Alfa Tauri, kif ser jirrispondi. Ekku naraw il-Andrew Zarp li forsi għandu xi aħbarijiet xitina. Manuel Xkembri naxilu jtejjeb il-ħin għal minuta u 18 sekonda punt 4. Infatti jinsab it-tielet post. Naħseb li kien diġà għamel il-ħin qabel l-inċident. Immorru biex naraw il-ħin ta' Daniel J. Vella, le, minuta. Naraw hawnhekk il-ħin l-aħħar kantuniera.
jidher Daqshekk. minuta 18.336 tal-daqstant Ryan Karabot fuq Racing Point jieħu l-pole position, it-tieni post Daniel Vella fuq Alfa Tauri, Manuel Schembri McLaren u Keith Vella fuq Ferrari jieħdu il-tieni fil-lira, Jake Sammut u Kert Friġġieri fit-tielet fil-lira. L-emozzjonijiet tal-Grand Prix ta' Spanja jibdew minn hawn ftit ieħor. Kumment finali minn għandek Simi. Ċertament, kif għedtilkom dik il-left kapaċi tpoġġi fuq l-ewwel post u tpoġġi ukoll fl-aqwa pożizzjoni possibbli biex jipprova jikkontrolla ċ-ċirkustanzi li jistgħu jinqalgħu warajh jekk toħroġ is-safety car, m'għandux karozzi x'jaqbes, jista' jipprova kollox. Hija f'pożizzjoni b'saħħitha ħafna, ġifieri. Eżattament, wara din il-waqfa qasira immorru għat-tellieqa. Wieħed tnejn, tlieta, nistennew ftit sa jiġri għal xi dejjem għandna wkoll xi problemi bl-istream insomma lights out and away we go. Tluq tajjeb hawnhekk. Jitilqu wieħed tnejn, tlieta erba' ħamsa, it's lights out and away we go. Manuel Schembri dan li talaq tajjeb fl-ewwel pożizzjoni, Ryan Karabot it-tieni, Daniel Vella t-tielet u Keith Vella fir-rab pożizzjoni. Jidher li għandna tluq regolari ħafna mis-sewwieqa kollha Schembri li attwalment jinsab fl-ewwel pożizzjoni, fit-tieni pożizzjoni għandna lil Għal darb'oħra start tajba ħafna ta' Manuel Schembri mit-tielet post l-istess bħalma għamel il-biera fil-Grand Prix Spanja. Darba il-ċilka jitla fl-ewwel post. Mill-jidher kien tluq tajjeb, ma jidhirx li hemm xi safety cars jew yellow flags. Tajjeb ukoll nirrimarkaw din li għaliex ukoll kellna satta kien hemm ukoll diversi issues li jirrigwardaw is-safety cars, sa frattant ukoll mir-reġija qed jgħidulna li Wayne Schembri għandu 3 sekondi penalità minħabba diversi tieħ ta' kantonieri, iżda jidher li s-sewwieqa kollha ħarġu għall-ewwel lep tajjeb ħafna. Manuel Schembri l-ewwel fuq McLaren, Ryan Karabot it-tieni fuq Racing Point. Daniel Vella qed lesti attakk fuq Ryan Karabot, Eżattament, fit-tielet post għandna mbagħad il-Friġġieri u l-Sammut Vella, Efron Tabone u Ryan Zamit it-tnejn tal-Williams, Wayne Mikallef u Brandon Bonello. Jidher li wkoll għandna incident fin-naħa t'isfel tal-klassifika. Ekku naraw li għandna incident hawnhekk li jirrigwarda lil Keith Muscat, is-sewwieq tal-Mercedes illi mill-11 post niżel nkomplu biex naraw ftit x'inhu jiġri f'naħa tal-klassifika hekk kif l-affarijiet issa jidhru illi huma irranġati, immorru lura fil-battalja ta' quddiem li qed tara lil Schembri u lil Karabot illi qegħdin jiġġieldu flimkien ma' Daniel Vella għal dik li hija t-tmexxija tat-tiġrija. U tajjeb li hawnhekk naraw naqra issa kif eventwalment l-istrateġija ħadd iżviluppa. Nfakkarkom li dan huwa l-Grand Prix ta' Spanja organizzat minn Velocity Esports Racing in kollaborazzjoni ma' Antonello Sports Blog. Fuksija sa fl-attant tal Daniel Vella minuta 22.444 l-aqwa ħin illi appuntu Vella għamel f'dan il-Grand Prix. Daniel Vella illi jidher illi huwa l-iktar wieħed veloċi mit-tliet sewwieqa illi għandna bħalissa Inti l-ewwel 6 pożizzjonijiet huma kollha drivers li jidher li għandhom pace tajjeb ħafna, ovvjament il-vantaġġ jidher li wieħed qatt irid ikun stabbilit.
Eżattament. ħaġa, jiena l-grafika tiegħi qed tindika li Ryan Karabot qiegħed fis-soft. Ma nafx li żball dak. Mela, fil-fatt li jiena Karabot qiegħed indikat li qiegħed fuq skont l-informazzjoni li daħlet li jidher li Karabot qiegħed indikat fuq il-pers medji jista' jkun li forsi xi glitch minnaħa tas-sistema li nisperaw li dina eventwalment tiġi ikkorreġuta inkomplu bl-azzjoni tat-tellieqa fil-fatt qegħdin ukoll ma' Ryan Karabot ta' Manuel Xkembri minuta 22.283 fuksja laqwa ħin tat-tellieqa hawnhekk u naraw attenzjoni Daniel Vella li ħajprova jattakka t-tieni post. Vella jipprova jattakka t-tieni post. Iżda Karabot jiddefendi tajjeb. Ta' fuq is-soft jgħat. Jgħat fuq is-soft Ryan Karabot. Eżattament kif hekk u li qed ittina kif ġara l-fatt, però Ryan Karabot kienet fuq il-medium. Sa fl-attat iżjed l-isfel fil-klassifika qed naraw diversi sewwieqa li qegħdin jagħmlu wkoll diversi manuvri ta' overtaking. Jidher illi wkoll għandna bandiera safra f'parti mis-settur illi Jidher jista' jkun Mario Bellizzi, però rridu nċekkjaw għal affarijiet. Eżattament, skont nkomplu naraw ftit x'nu jiġri fil-battalja għall-ewwel 4 postijiet. Daniel Vella nkwadrat bħalissa s-sewwieq li qiegħed isuq il-karozza ta' Toro Rosso. Jekk it-reġija tista' tina l-battalja l-14 u 15 post bejn Christian tar magħruf bħala Diletto u Wayne Xkembri fil-15 post. Eżattament, nitolbu għal daqstant li reġija biex iddaħħalna wkoll fil-battalja bejn l-14 u l-15 post. Dik li fiha qegħdin naraw lil Christian Tarma, attenzjoni li xftit wara naraw li għandna inċident li jidher li involvi Toro Rosso, inċident li involvi Toro Rosso il-dejzil ta' Bone u l-Kit Muscat kien inċident. Bla front wing jisu. U toħroġ il-safety car, L-ewwel safety car fil-kampjonat. Eżattament, dik huwa għandna l-ewwel safety car fil-kampjonat sinjur wara 5 laps naraw illi ħirġa is-safety car. Stennew li l-ewwel 10 jitlu fil-pit issa x'edin eżatt fil-pit window. Eżattament, Daniel sa fl-attant għandna wkoll xi sewwieqa illi bdew deħlin. Din se tibbenefika ħafna li l-Ivan Birmingham fil-13 post u partikolarment Wayne Xkembri fil-14 post. Wayne Xkembri jinsab il-hard. Dak jista' jmur anke sal-20 lep bit-tajers li għandu. Dejzil ta' Bone, drive through penalty għaliex beda jsuq veloċità ftit eċċessiva. Din ukoll żgur li ser taqtalu kull tama li jispiċċa fil-punti. Jidħlu fil-pits il-mexxejja tat-tellieqa Andrew Zarb. Ryan Karabot baqa' barra. Forsi Jidher anke Brandon Bonello. Forsi tina ftit indikazzjoni fuq l-istrateġija ta' dawn is-sewwieqa li għadhom kemm daħlu Andrew. Mela, Manuel Xkembri qiegħed fuq hards. Daniel Vella medium. Ivan Birmingham ma daħalx, qiegħed fir-raba' post. Wayne Xkembri għadu barra bil-hards. Owen Sammut reġa' mara l-softs. Gert Riġieri u Jake Sammut it-tnejn marru fuq mediums. Keith Vella mar fuq hards. Ifrom Tabone u Ryan Ifrom Tabone fuq mediums. Mario Bellizzi baqa' barra milli jidher. Ryan Zammit qiegħed fuq mediums. Wayne McAuliffe u Aiden Manduka wkoll jinsabu fuq il-medium tires. Daniel u Christian tar ukoll fuq hards. Daniel ieħor qiegħed fuq medium. Dejzil Tabone mar fuq hards u Keith Muscat jinsab fuq is-softs. Tajjeb wis, u hekk naraw illi. Interessanti li għażlu ma jidħlux l-ewwel tnejn.
Ovvjament se jkollna taqtija sa tajba, privatament bej Ryan Carabot u bej Brendan Bonello, it-tnejn huma drivers fass ħafna, imma se tittara in the grand scheme of things jekk daw forsi żbaljawx bl-istrateġija. Għalkemm jiena xorta għandi suspett li fil-verità Ryan Carabot qiegħed fuq il-mediums, avolja l-grafika qed tindikanna li qiegħed fuq is-soft. Tajab wis inkomplu naraw l-andament ta' din it-tiġrija, mela għanna Ryan Carabot Racing Point l-ewwel, għanna lil Brendan Bonello Red Bull it-tieni, Manuel Schembri McLaren Renault t-tielet, għanna umbat il-Ivan Birmingham Racing Point ir-raba, Daniel Vella Alfa Tauri il-ħames u Wayne Schembri Red Bull is-sitta. Il-sewwieqa illi issa imorru għal l-ewwel kantuniera wara din is-safety car ninsabu fis-seba' lep mill-33. Manuel Schembri jinsab lest biex jibqa' sejr sal-aħħar tat-tiġrija kif poġġa l-hard. Eżattament. Il-problema tiegħi qiegħed linja eżatt jekk jirnexxielu xi jagħmilha. Ovvjament sakemm ma terġax ikollna safety car oħra żjed tard li tkun tista' tgħinu jeqleb għal tajjer ieħor. Però naħseb 24 lep huma il-massimu li tista' tagħmel bil-hard. Ekku, fil-fatt is-sewwieqa qegħdin nistennew biex naraw ftit x'ser jiġri kif is-safety car tidħol minn hawn u ftit ieħor, is-safety car illi ċertament taf ukoll tħarbat it-tiġrijiet nisperaw lis-Sur Bejret Majlander ma jdumx ma jidħol il-ġewwa ħalli nkunu nistgħu naraw l-azzjoni. Xi ftit ukoll storja rigward dan iċ-ċirkwit ta' Spanja illi qegħdin ninsabu fih fl-1991 konna rajna battalja leġġendarja bejn Nigel Mansell u Ayrton Senna fuq il-Main Straight, fl-opinjoni tiegħi dik wkoll il-battalja li kien eventwalment rebaħ Mansell iżda kienet ukoll tfisser change of guard minn Dominio McLaren għal Dominio Williams. Fl-1996 mbagħad rajna lil Michael Schumacher jirbaħ l-ewwel tiġrija fuq tiegħu Ferrari u kienet tiġra dominanti fix-xita. Naraw ukoll illi id-dwal fis-safety car ser jintfew għaldaqstant it-telliqat kompli minn hawn u ftit ta' sekondi oħra nistennew li naraw Ryan Carabot jidħol fil-main straight u naraw ftit ser jiġri wara għandna lil Brendan Bonello u Manuel Schembri li qed jinraw l-assalt. Attenzjoni Manuel Schembri li jipprova jidħol fit-tielet pożizzjoni iżda jidher illi wkoll għandna żewġ sewwieqa illi irtiraw li huma Mario Bellizzi tal-McLaren Renault u Ryan Zammit tal-Williams. L-ewwel żewġ sewwieqa li jirtiraw minn din at-tellieqa hekk kif Ryan Carabot jinsab f'ras il-klassifika b'Manuel Schembri t-tieni, Brendan Bonello t-tielet, Daniel Vella r-raba', Wayne Schembri u Kurt Frigieri il-ħames u s-sitta. Il-vantaġġ jidher f'dan il-moment jidher li huwa f'idej Manuel Schembri hekk kif jgħid sekonda biss il-bot mill-ewwel post u m'għandux għalfejn jerġa' jagħmel pit stop oħra, al-kuntrarju ta' Ryan Carabot li jrid jerġa' jidħol f'4-5 lep oħra naraw jidħol jiġifieri. Eżattament, naraw issa kif ser tiżvolġi s-sitwazzjoni illi wkoll tara lil Daniel Sammut tar-Renault illi jieħu 3 sekondi ta' penalità wara diversi twissijiet illi Sammut appuntu għala. Inkomplu naraw l-azzjoni Efrom Tabone kontra Owen Sammut. Tabone illi qiegħed jipprova jiġġieled biex jitla' fid-9 pożizzjoni. Is-sewwieq tal-Williams illi qed naraw jiġġieled kontra is-sewwieq tal-Alfa Romeo u hekk naraw il-Tabone illi jibqa' fuq ir-racing line u jaqbes lil Sammut, anzi le ma jirnexxilux Sammut jiddefendi tajjeb f'dak id-9 post u wara naraw il-Wayne McLaren ġej fuq ħass. Taqtija bejn tlieta d-9 pożizzjoni naraw kif ser tispiċċa hawnhekk. U għaw appuntu hemm ukoll ftit ta' kuntatt bejn Tabone u Sammut iżda Tabone jirnexxilu jitla fid-9 pożizzjoni. Qol xarrek u ġib iż-żejt mela.
Eżattament, kumment fuq din il-manuvra ta' dawn it-tlet sewqa li għadna kemm rajna. Pero jidher li he got ahead, so no harm done, I guess. Jista' jibqa' sejjer issa jaqbad ir-ritmu tiegħu. Kien Vella wkoll jinsab fuq il-hardze, ġifieri dawn is-sewwieqa keep an eye on them, nisbħal Manuel Xkembri, Kate Vella. Wayne Xkembri wkoll, però Wayne Xkembri qed irid jagħmel pit stop oħra. Inkwadrata puntu bħalissa s-sewwieq tal-Ferrari Kate Vella Fox jasab l-attan tal-Ryan Karabot minuta 21 punt 9-1-4 konna qegħdin ngħidu li bħalissa l-Kate Vella illi huwa inkwadrat hawnhekk il-mexxej tal-dina it-tellieqa iżda jidher illi għanna wkoll sewwieq ieħor illi biħsiebu jidħol magħna Andrew Zarb, forsi naf li għandek ukoll wieħed misewwieqa illi irtira appuntu mit-tellieqa. Jidher illi għandna lil Mario Bellizzi magħna s-sewwieq ta' McLaren, Andrew Zarb forsi tista' tintervista' ftit? Bonġu Mario, l-ewwel l-odwa tajba. Nkomplu sa fl-attant aħna bil-kummentarju. Il-kwadraturi tagħna qegħdin fuq Jackson Move tal-ħass is-sewwieq li jinsab fil-5 pożizzjoni. Mario, kif tkun lest tista' appuntu tajdilna? Alright, suppost. Tajdilna mela għeddu fidejk. Bonġu Mario, l-ewwel l-odwa tajba. Jidher li kellek ħabta, x'inqala eżatt, għax ma stajniex naqbduha eżatt. Konna il-filmat kienet Mela, l-ewwel l-odwa tajba qabel xejn. Tista' tispjegalna eżatt x'ġara u x'ikkawżalek biex tieqaf? Mela, s-saċ wara s-sejf li kar kort, u xin ġejt biex naqbad id-dritta biex niftijamu. Ħadd ħarira l-kerbitta jerta wara. Issa ma nafx eżatt ġara wara, jaxina li ġara l-karozza kun ġa drittajta u ħankompli. Però sepp li r-rajn zambi daħal ġofija issa, jew mandunax li jintelqit l-ħarira l-karozza. U ma samx li kimna distanza. Naħseb li seta zanna paċenzja, għax il-karozza deret li telqet. Allura għanti tiżom dik il-ħarira distanza sakemm jien għalmen u id-dritt tagħha. Kien Vella mel żball u kien Valletta ħal pożizzjoni. Eżattament, grazzi Mario ta' dan l-intervent tiegħek nistgħu nkomplu għal daqs. Grazzi Mario. Mario, kif ħassejtlek li kont il-pace tiegħek l-ewwel laps? L-improvement rajtu, kelli strateġija tajba, nkun nemmel li nieħu punt illum li kieku ma għalax dal-inċident la sens, għax inċident la sens. Kellek diversi anka ixuf bil-kantoniera ta' wara it-tieni DRS zone, kif kienet hemmhekk, sibt mod kif skampa. L-esset ngħidu. Eżatt. Ma sibx problemi. Fil-parti ħanejtek, sibna problemi fil-practice għax kien hemm ix-xita f'dik il-kantoniera, però waqt it-tellieqa kont stabbli fuqha, ġifieri ma sibt l-ebda problema. U l-ewwel żball sfortunatament l-għamilt swien. Tajjeb wis, grazzi ħafna. Grazzi Mario. Grazzi Mario. Il-ġurnata tajba. Jekk nitlob forsi r-reġija tinkwadrana battalja bejn it-tieni u t-tielet post bejn Manuel Xkembri u Daniel Vella x'jidhru li huma viċin sew ta' xulxin. Ekku fil-fatt id-distak bejn Xkembri u Vella jidher li huwa ta' ftit inqas minn sekonda dan huwa wkoll battalja oħra illi għandna għat-tieni u għat-tielet pożizzjoni ta' dan il-Grand Prix iżda jidher illi l-affarijiet ser ikomplu għaddej mod interessanti Simjon. Iva, ifim nittalleq bħalissa tidher li ħadet pass iktar kemm xejn kajman, però kollox jidher isu li jista' jiżvolġi f'minuta.
kif nikwadraw l-lefron ta' Bonner li kellu daqsxejn ta' moment fil-ħruġ ta' turn 12 hemmhekk. U jidher li l-Kupra però tilef xi pożizzjonijiet. Infatti kien fuq qudiem Wayne Micallef u Samut u s-sarġaja warahom u qiegħed taħt teddida minn Daniel Samut. Attenzjoni hemmhekk fil-fatrajna lill-Efron ta' Bonner jitlaq il-barra minn trek wara kuntatt li kellu ma' Daniel Samut. Magħna wkoll għandna lil Ryan Zamit is-sewwieq ieħor li irtira minn din is-sewwieqa minn din il-teġrija s-sewwieq tal-Williams, Ryan Bonġu l-ewwel net. Andrew forsi tista' tajdilna eżatt x'ġara biex spiċċajt tirtira minn din it-tellieqa? U fil-intervent li għadu kif tagħna għalilna li forsi seta kien il-kas li inti ma realizzajtx li kien jgħat dik it-tip ta' situazzjoni u għalli l-karozza kien id-dritta u kif id-dritta sab li u reġa kien hemm puntat ieħor. Permettu li sekonda rajna unnek kuntat bej Manuel Xkembri u Daniel Vella kuntat li sewa diversi postijiet il-Xkembri attualment jasal fis-seba' post. Skużana Ryan, tista' tkompli bil-kummenti tiegħek? Naħseb li kull ma kienet fl-aħħar mill-aħħar racing incident, jiġifieri fir-realtà ma kien tort ta' ħadd per se, kienet titlef il-kontroll. Tajjeb wis, grazzi Ryan ta' dawn l-interventi, inkomplu naraw naqra x'inhu jiġri fit-tiġrija. Simeon, forsi kumment fuq dak l-inċident li rajna bej Vella u x'kemm iżjed il-qudiem qabel ma tara li rid nara kif se tkun ir-reazzjoni ta' Efron ta' Bonner wara dak il-kuntatt li kellu ma' Daniel Samut. Jidher li forsi seta' kien il-każ li kellu jitħalla naqżjed spazju, però mbagħad nitkellmu fil-post race show dwar hekk. U l-istess kumment dwar il-kuntatt bej Daniel Samut u Manuel Xkembri li ċertament ta' daqqa ta' ħarta kbira li ċansijiet ta' Manuel Xkembri jirbaħ din it-tellieqa. Eżattament, leb 15 minn 33 ninsabu diġà f'nofs triq għal dina it-tiġrija u jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin kif huma sejrin, tajjeb ngħidu illi Ryan Karabot jitla f'ras il-klassifika. Jidher li għandna wkoll sewwieq ieħor li irtira qed nirreferi għal Chris Chantar tal-Ferrari, mbagħad nżetar forsi nistgħu ħalli naraw naqra x'ġara u ma ġarax dan is-sewwieq Ferrarista. Konna qegħdin ngħidu li Ryan Karabot jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma jitla f'ras il-klassifika appuntu b'51 punt b'Daniel Vella illi jitlaq għal 28 u Brandon Bonello li mur għal 15. Jidħlu fil-pits Ryan Karabot u Brandon Bonello, Andrew. Tajjeb, jidher li Ryan Karabot kellu penalità ta' ftit sekondi, jidher naħseb ta' 5 sekondi, marra l-hards flimkien anke ma' Brandon Bonello. Interessanti kemm se jirkupraw pożizzjonijiet issa. Jina reġant il-glitch, pero jider li s-sorrajt tal-hards. Tal-hards. Jider anka l-punt, anka l-fat li għamil 16 lepra jinkaraboti fisser li fil-verita kien fuq il-medium su kien jadzbal fil-grafika mir-reġija. Għasma jem lebda mort li tista tagħmel 16 lep bis-soft għawek. Barcellona. Eżattament. Tajjeb illi u kol naraw issa anke din il-penalità kif ser taffetwa
kif ser taffet wara l-andament ta' telliqa. Ryan Karabot kellu daqxej ta' setback u b'dan il-penalità, però ma neskludix li that he comes through jirbaħ it-telliqa, però l-fatt li f'daqqa waħda issa għandna tix kontendenti ġodda fis-sens u ma' tnejn mill-ħamsa li jiena semmejtu ma' favoriti, Daniel Vella u Jake Sammu t-tnejn vera drivers fast u tnejn huma s-saqadin l-ewwel post. Imma dawn għadhom irridu jagħmlu preparat. U jekk għażlu l-allokazzjoni medja jew dura, għandhom iċ-ċans li jerġgħu jipoġġu medium tire ieħor. Jekk addirittura poġġew soft l-allocation il-morbida ikollhom jirrikorru għal hards għall-aħħar ftit laps. Il-ġdid tal-Grand Prix Daniel J. Vella fuq Alfa Tauri fit-tieni pożizzjoni għandna lil Jake Samut fuq ħas u Kid Vella illi kwit u attwalment jinsab fit-tielet posti se jkun li naraw jista' podju ieħor għat-tim ta' Maranello u forsi jirnexxielu wkoll jiddefendi il-pożizzjoni numru 1 li għandu fil-klassifika kemm ovvjament mill-sewwi mill-ewwel sa' sitt pożizzjoni daw kollha nimmaġina li qatt iridu jidħlu u jagħmlu appuntu il-waqfa tagħhom għal daqs. Kollox għadu miftuħ beraħ, m'hemm ħadd li tista' tgħid issa da jattajjeb biex jirbaħ. Jew hemm ħafna variables li jridu jintlabu. Eżattament, jistgħu wkoll anke addirittura jkollna safety car oħra sa fl-attant. Ekku, sa fl-attant għandna lil Kit Muscat illi sofra wkoll penalità oħra ta' 3 sekondi minħabba diversi twissijiet, iżda hawnhekk qegħdin naraw sewwieq irrabjat ħafna Manuel Xkembri illi jinsab fil-5 post u qiegħed jibda il-kaċċa biex jirmonta l-postijiet kollha li tilef wara dak l-inċident li kellu mas-sewwieq tal-Alfa Tauri. Fuksija minuta 20.177 sa dan it-tant. Il-ħarts ta' Ryan Karabot u ma xar iktar friski minn ta' Manuel Xkembri. Imma attenzjoni, inċident ieħor, Kid Vella tal-Ferrari kollu inċident ieħor. Jidher ta' Tarantu hemmhekk. Jadban komuni ħafna li jsir. U kif tal il-front wing ukoll appunto tikkompromettilu il-ċansijiet ta' punti kif ukoll ta' li fl-ewwel post wara it-telliqa sakemm ma jaqlibx għal ħarzu naraw jirnexxielu x'jagħmel appuntu 15 il-leb li ma naħsibx li jista' jkun il-każ minħabba li r-regolamenti jitolbu illi trid tissuq fuq żewġ għamliet ta' tires differenti. Simeon, il-possibilità li naraw il-Vella jagħmel 15 il-leb fuq il-mediums. Too much. Fjek minn lap 6 it-pitti għad. Sorry, skużawni, u xurja fuq l-ħarż u xiek. Mela. Għadna kif rajna Ryan Karabot li mill-bidu tat-telli għabtank seħ ta' fuel għamil 16 left, ġifiri ma konċ għandu għazza fil-karma tiegħek ħajkollu jmur għal mediums u hope for the best. Eżattament. Andrew, xi kummenti fuq dan l-inċident li għadna kemm rajna ta' Kid Vella? Tajjeb ngħidu li din switlu. Tajjeb ngħidu li din switlu bil-qares lil Kid Vella. Inti bdejt issemmi li ma jista' għandu hemm ir-regola li jrid jażel żewġ tipi ta' tires differenti, Antonello. Jidher li beda b'xi soft jew medium tire fil-bidu u biddel waqt is-safety car, allura infatti jista' jerġa' jażel il-hards, però jidher li mar fuq mediums. Kien 16 lep, għadni kif Ryan Karabot tagħmilhom mill-bidu tat-telliqa bit-tank bil-heavyweight. Allura issa lighter car l-istress ħajkun inqas fit-tires, I think he can make it. Higher management, it's not gonna be too much of a problem, I think. Tajab, wis already jassa tinkwadralna l-nizar kompetituri li għanna f'dan il-Grand Prix u kellna
il-Wayne mikallef tal-ħass iżda issa jidher il-reġija reġgħet marret fuq Manuel Xkembri li attwalment jinsab fit-tielet post is-sewwieq tal-McLaren illi xi ftit irnexxielu jirmunta xi ftit pożizzjonijiet. Samut kieku jina xmijaċ il-bot ħafna minn mexxej ta' tellieqa. Sa dan it-tant Ryan Karabot jitla l-ħames jaqbes il-Xkembri ta' Red Bull jidher illi appuntu Karabot jgħat ikompli wkoll u jagħmel din ir-rimonta il-sewwieq ta' Racing Point illi attwalment jinsab fil-5 pożizzjoni jidher li wkoll għadu b'ċans tajjeb illi 53 sena raw ukoll spettaklu bej Manuel Xkembri u Ryan Karabot. Tinsewx il-tajres ta' Ryan huma xar lefs iktar friski. U wis probabbli illi Manuel il-ħaler irid jidħol biex jagħmel il-waqfa tiegħu ukoll. Jidħol fil-pits Daniel Vella tal-Alfa Tauri u għaldaqstant Jake Sammut jitla f'ras il-klassifika sewwieq. Eżattament, is-sieq tal-Haas Racing illi ukoll jidħol għal Ryan Karabot is-sewwieq tal-Racing Point li għamel ħin ta' minuta u 20 sekonda. Karabot li attwalment jinsab fir-raba pożizzjoni bl-Alfa Romeo ta' Kert Friġġieri waraj. Għandna wkoll il-Daniel Sammut li jidħol għal pit stop tiegħu għal-team ta' Renault 21 lef minn 33 li għandna rridu insqu jidher illi issa naraw il-rajnat illi qiegħed imwaħħal ma' dik l-Alfa Romeo ta' Kert Friġġieri. Kellu daqsxejn ta' mument Ryan Karabot turn 9. Eżattament, aħna inkomplu insegwu dina għal-puntu Jake Sammut jidħol fil-pits, Andrew? Anke Manuel Xkembri daħal fil-pits mid-dera u Kert Friġġieri wkoll. Dan ifisser li Ryan Karabot jinsab il-pożizzjoni għal dina il-Grand Prix issa għandu 11 lef biex jaħrab u jiġġastixxi il-vantaġġ tiegħu diversa waqt li għadhom qegħdin jidħlu fil-vella qiegħed tajjeb ħafna bil-medium. 5 sekondi biss il-bot tiegħek. Eżattament, medium friski kontra hards kemm xejn iżjed użati u nistgħu wkoll Jake Sammut nagħmel fuq il-mediums tiegħu għandna hawnhekk tellieqa tajba nħeġġeġ lilkom illi qegħdin issegwu din it-tiġija biex tibqgħu imwaħħlin mal-screens tat-televiżjoni jew tal-YouTube tagħkom u ssegwu dan 11 lef li qed jippromotu azzjoni u spettaklu. Daniel Vella 3 sekondi ta' penalità minħabba diversi twissijiet il-sewwieq ta' l-Alfa Tauri ħa u din jista' jkun li se tikkompromettilu l-andament ta' dina it-tiġrija. Naħseb jiena tinqala safety car issa Ryan Karabot m'għandux għażla li jippitja, għax jinbela mill-karozzi jekk ma jippitjax. Eżattament, diversi inċidenti illi qegħdin naraw. Daniel Vella jibqa' barra. Eżatt. Għax għadek il-pittja reċentament għandu għalfej jidħol. Eżattament. U inkomplu naraw l-azzjoni għal dawn l-10 laps li ġejjin. Ryan Karabot li jinsab l-ewwel fil-fatt ir-reġija issa qed tinkwadranna però lil Bonello debuttant fuq Red Bull Racing jinsab fir-raba' pożizzjoni u minn Bonello morru għal Daniel Vella fit-tieni post għall-Alfa Tauri Wayne Xkembri illi jidher li huwa wkoll jieħu 3 sekondi ta' penalità minħabba diversi twissijiet illi sofra. Simeon?
Mela, nipprova nara naqaċertu gaps li hemm. Forsi jista' jkollna battalja bej Jake Sammut u Brendan Bonello fil-ħin li ġej. Nistennew naraw, però Jake Sammut għadu kif il-fittja u li maħafżis. Fil-fema tiegħi jiena naħseb li il-vantaġġ kien kemm għand Daniel Vella, però b'dik il-penalità u l-fatt li jidher li ma tantx qed jiggwadanja, jidher li forsi Ryan Karabok qed ikompli saħħaħ il-pożizzjoni tiegħu. Iżda fadal 10 left, kollox jista' jinbidel. Eżattament, u l-sitwazzjoni kif inhi bħalissa tista' wkoll anzi ser tara fil-fatt bidla fil-tmexxija tal-klassifika Brian Karabot illi jitla l-ewwel għal tim ta' Racing Point. Foxja Manuel Xkembri minuta u 19 l-aqwa ħin illi għamel appunt minuta 20.712 Foxja għal Manuel Xkembri il-ħaler is-sewwieq tal-McLaren Renault illi qegħdin ukoll naraw attwalment fis-sitt pożizzjoni ir-reġija naħseb ma' Daniel Sammut. Ir-reġija illi tkompli mal-sewwieq tal-ħass li huwa appuntu Jake Sammut. Naraw ukoll Sammut illi jinsab attwalment fit-tielet pożizzjoni distak ta' sekonda l-bot minn Daniel Vella. Għandna ukoll is-sewwieq ieħor illi Qabes il-Daniel Sammut. Bone jirtira mill-Grand Prix, Dejzil ta' Bone jirtira mill-Grand Prix ta' Spanja. Hawnhekk u Ivan Birmingham Racing Point jieħu 3 sekondi oħra ta' penalità minħabba appuntu minħabba diversi twissijiet illi sofra. Għanna telliqa interessantissima tmillebs il-bot minn dan il-Grand Prix għal tmim dan il-Grand Prix u jider illi ser ikolna klassifika mill-iktar interessanti fit-tmima fejn ħanaraw il-Ryan Karabot kif qed ngħidu li jitla fras il-klassifika appuntu u il-Racing Point li għandhom probabilità tajba appuntu illi jitilgħu wkoll fras il-klassifika meta tqis illi l-Williams u lanqas il-Ferrari għadhom ma appuntu ma plejstjawx minn għadhom ma plejstjawx f'pożizzjoni tajbin ħafna. Seba lebs minn tmim it-teġrija qegħdin naraw il-Manuel Xkembri is-sewwieq tal-McLaren Renault li attwalment jinsab fil-5 pożizzjoni. Hawnhekk u issa ir-reġija li ħatmurilna fuq is-sewwieq tal-Alfa Romeo illi huwa appuntu Owen Sammut is-sewwieq ieħor li jaħdem u jagħti. Prova nara naqal debs jidher li Ivan Birmingham jgħid les biex jattakka wkoll lil-Owen Sammut ma nafx forsi li biex tinkwadra din il-battalja. Fil-fatt ir-reġija issa marret ukoll fuq Wayne Xkembri is-sewwieq ta' Red Bull li attwalment jinstab fit-8 pożizzjoni u għabdunek naraw il-Wayne Xkembri ta' 2 sekondi il-bot minn Wayne Mikallef is-sewwieq tal-Haas Racing. Nitli fil-fatt ir-reġija forsi tista' tmurilna fil-battalja li hemm bejn it-tielet u r-raba' pożizzjoni appuntu bejn Daniel J. Vella u
Brandon Iktar nitlab naħseb li hija tinkwadra 13-14 poste. Eżattament, jidher li għandna tellieqa tajba ħafna. Hawnhekk sitt laps il-bot minn tmiem it-tiġrija għandna wkoll diversi battalji on and off track. Mela, Simeon? dik hija naħseb l-aqrab battalja li għandna d-moment 13-14 post. Kan nerġa' ninkwadra naqalaw il-pożizzjoni, il-gaps baqgħu isam fil-spettil ma' 5 sekondi bejn Karabot u Daniel Vella. Attak finali għattini post lejli l-aħħar ta' t-tiġrija. Eżattament. Dak il-Daniel Sammu tul kert fil-ġiri u kol edin viċin 16 fer. Stilmu fuq Daniel Sammu is-sewwieq tal-tim ta' Renault illi jinsab appuntu fis-seba' post b'tajers tista' tgħid tajers qodma tajers li ilhom 22. Naħseb kert fil-ġiri għadu kif qabżu fatti Leb eżattament fil-fatt fil-ġiri jinsab fis-sitt pożizzjoni. Għandna mbagħad il-Wayne Xkembri illi qiegħed bil-motori lejn Daniel Sammut fis-seba' pożizzjoni. U illi il-tira il-Dejzil Tabone bħalissa qegħdin ukoll nissetjaw ħalli jkun jista' jidħol għal biex tarif ħsibijiet qudiem il-tellieqa li spiċċat b'mod prematur ukoll għal Tabone. Rajn donnu jibbat naqra bit-tajers, Ninsab xi 13 lef bihom bil-ħar. Eżattament 29 lep Ryan Mikallef. Qabdet nizla l-gap, Dik tista' tkun ukoll fundamentali għal l-andament ta' Ryan Karmot l-ewwel, Daniel Vella it-tieni fit-tielet għandna lil Jake Sammut jingħaqad ukoll magħna Dejzil Tabone naraw ftit huwiex qiegħed jinsema tajjeb. Dejzil qiegħed tismana? Hello. Mela naraw ukoll kux qiegħed jinstema' fil-broadcast nitlob ir-reġija li sserħilna rasna li Dejzil ukoll qiegħed disponibbli. Mela Dejzil Tabone illi huwa s-sewwieq illi attwalment jinsab magħna s-sewwieq tal-Fatawi. Andrew, forsi tista' teħxi domandi nitlob lill-kollegi l-oħra tiegħi jiċċekkjaw li Tabone qiegħed jinsab magħna ġibkom. Bonġu Dejzil l-ewwel nett l-għodwa tajba. X'inqal għalek fit-tellieqa llum? Isek dert mill-bidu li kont batut u kellek tellieqa tista' tgħid pjuttost ifqar mis-soltu illum. Tispjegalna x'kienu l-problemi? Jidher li Tabone jidher li Tabone kommentarju nitlob għal darbohra lil Tabone jissetja fil-parti. Sadattant inkomplu fil-kommentarju ta' tiġrija l-ġlieda għat-tielet
pożizzjoni bejn Jake Sammu ta' puntu u Brandon Bonello stessa fl-40 Wayne Schembri fl-assalt ta' 7 pożizzjoni li attualment qiegħda Daniel Sammut tal Kif bella tira mit-talliqa. Fi kanton il-radisa, fu konna virtual safety car. Eżattament. Kif vella u il-Grand Prix. U Wayne mikallef għadu kif qabes l-Wayne Schembri. Eżattament, għal daqstant issa il-talliqa il-talliqa istet ħartlet Brian Karabot l-ewwel, Daniel Vella t-tieni, Jake Samut it-tielet, Brandon Bonello. Tal-itlu Wayne mikallef kellu ġidan tira wkoll mit-talliqa. Jidher l-anadvers sewwieqa illi Eżattament għadin kellu Wayne mikallef kellu 16 leppa fuq il-ħarts tiegħu. Tlet retirements fl-aħħar isu lepp, ġifieri nuqqas ta' grip ħajibda ġej sa sewe l-ħart tiegħu. Eżattament, siret il-lepp minn 33 lepp, Ryan Karabot l-ewwel, Daniel Vella t-tieni, Jake Samut it-tielet, Brandon Bonello il-ħames. Kert fil-ġiri 6 fil-7 post għanna l-Daniel Sammut, Wayne Schembri 8. Eżattament, kienet naħseb il-rebħa tal-istrateġija, ekku naraw il-Ryan Karabot illi għaddi l-aħħar kantunira, it-tieni rebħa l-BW Racing Point, Ryan Karabot jirbaħ il-Grand Prix ta' Spanja u jagħmel l-aqwa ħin ta' minuta 20.1, 6-6 fil-proċess, fotokopja ta' dak li Sammu tiħu t-tini post għal Haas Racing, fit-tielet post għanna l-Brandon Bonello fuq Daniel J. Vella fuq Red Bull, fil-raba pozizjoni jidħol Brandon Bonello, Manuel Schembri jidħol il-ħames, Kert Friġġieri jidħol fis-sitt pozizjoni. Jider illi sfortunatament għandna xi problemi tekniċi. Nara l-Wayne Schembri daħal fit-8 post, Efron ta' Bonnet daħal issa fid-9 post u jekk ma jqala xejn kif Muscat jidħol fl-10 post. Eżattament, u dan ifisser illi għandna mexxej ġdid fil-klassifika. Infatti, fuq countback ta' penalitajiet, Efron ta' Bonnet jidħol fit-8 post u Wayne Schembri fid-9 post. Eżattament, mela, natu ħarsa lejn il-klassifika tas-sewwieqa. Għanna l-Ryan Karabot l-ewwel bi 52, Jake Samut 36, Manuel Schembri 35, Kert Friġġieri 34 u Pete Bella 30 اللي tara li Ryan Karabot jirbaħ il-Grand Prix b'mod ta' bilħaq meritat u b'mod illi tista' tgħid iddomina appuntu dina it-tiġrija. Dak kien kollox. Grazzi lilkom kollha. Grazzi lil kulħadd, jidher illi